Il-ġurnal kulħadd żvela li l-Ministeru tar-Riżorsi ħatar bord ta' inkjesta biex jinvestiga il-każ ta' Tony Bezzina. Il-każ madankollu nżamm mistur mill-mezzi tax-xandir u l-Gvern ma ħassib bżonn jinforma l-midja li l-każ kien ser jiġi investigat. Qal il-ġurnal kulħadd għad mhux magħruf jekk dan il-bord bedix jinvestiga. Fl-aħħar ġimgħat sar magħruf li numru ta' ħaddiema tal-Gvern li jaħdmu fil-Ministeru tar-Riżorsi fejn il-Perit Bezzina jaħdem kellhom jagħmlu xogħol ta' manutenzjoni fuq il-każin nazzjonalista ta' Żurrieq. Tony Bezzina huwa l-President tal-każin nazzjonalista. Il-forma li skont il-ġurnal jidher li talab lil ħaddiema biex jagħmlu dan ix-xogħol huwa l-eks kunsillier tal-Partit Nazzjonalista fil-Belt Valletta Joe Borda. Borda kellu xi każijiet ta' prattiċi mhux flokhom fuq il-post tax-xogħol mal-Gvern. Joe Borda huwa qrib ħafna tal-Perit Bezzina u qed jagħtih palata fuq id-distrett. L-investigazzjoni trid tistabbilixxi jekk Bezzina kisirx l-etika professjonali kif ukoll jekk użax fondi u riżorsi pubbliċi għal skopijiet politiċi. Tony Bezzina huwa l-għażla ta' Lorenz Gonzi biex jieħu post l-avukat Franco De Bono fuq il-5 distrett.